Sena oħra mingħajr il-pellegrinaġġ ta' San Girgor, tradizzjoni li tmur lura sekli sħaħ u li ssir l-erba' ta' fuq l-Għid il-Kbir. Iżda l-darba oħra din kienet ġurnata totalment differenti minn dak li tradizzjonalment imdorrijin bih. Il-pellegrinaġġ ta' San Girgor inizjalment kien isir bweda fil-waqt li oħrajn jgħidu li sar bħala ringrazzjament. Waqt dan il-pellegrinaġġ li dari kien isir mill-Imdina sa' Żejtun kienu jieħdu sem aktar minn 12 parroċċa, iżda fl-aħħar snin dan kien isir mill-Knisja ta' San Klement fiż-Żejtun għall-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun stess. Imbagħad wara din il-purċissjoni normalment in-nies kienu jinżlu Marsaxlok għall-ewwel awma tas-sajf. F'Marsaxlok propju f'jum San Girgor is-soltu jkunu għexieren dawk li joħonqu x-xatt biex igawdu din il-festa taħt ix-xemx tar-rebbija. Sfortunatament iċ-ċelebrazzjonijiet kollha brabta ma' din il-festa tħassru għalkemm diversi individwi xorta waħda ddeċidew li jerħula lejn Marsaxlok sabiex jgħumu l-ewwel awma tagħhom filwaqt li jżommu mal-miżuri brabta mal-COVID-19.